Madwar 7 invigilators li kienu assenjati sabiex jissorveljaw l-istudenti waqt l-eżami ta' low level tal-Mezz Paper 1 għal xi raġuni ma marrux fl-iskola indikata lilhom. Il-każ seħħ il-ġimgħa wara nofsinhar fil-kulleġġ San George Preka il-Liċew tal-Ħamrun. Dan wassal biex l-eżami beda nofsija tard. L-eżami kellu jibda fl-4, iżda meta saru l-4 u l-istudenti baqgħu ma daħlux, kemm il-ġenituri kif ukoll l-istudenti bdew jipprotestaw biex jaraw x'kien ġara. Dawn huma filmati miġbudin minn ġenituri bil-mobile illi juru s-sitwazzjoni quddiem l-iskola fil-ħin illi suppost beda l-eżami. Ġenituri li tkellmu ma' One News qalu illi t-tfal tagħhom kienu ilhom hemm saħansitra minn sija qabel kellu jibda l-eżami. Sar il-ħin it-tfal tħallew barra għax dawn li jieħdu ħsieb it-tfal li jqogħdu magħhom waqt l-eżamijiet ma waslux. Ġejna u ili jew mit-3:30 bit-tifel, it-tifel kien jagħtaw fix-xemx jistenna l-24 u tfal għadhom barra. It-tfal kienu hawnhekk ħafna minnhom ma tlieta jkunu hawnhekk bej it-tension u msiken fix-xjek ta' dik sal-24 it-tfal għadhom barra. Il-tarif li tawna kien illi xi invigilators ma ġewx. Ma naħsbux li d-dinja serjetà. L-awtoritajiet tal-edukazzjoni kellhom isejħu invigilators minn skejjel oħra biex ikopru lil dawk illi ma marrux. Kien hemm invigilators illi waslu fil-5:15, 3 kwarti wara illi suppost beda l-eżami. Studenti illi jaslu nofsija tard tal-eżami ma jitħallewx jitlu. Intant, ikkuntattjat minn One News, il-Ministeru tal-Edukazzjoni qal illi l-invigilators waslu tard għaliex inqabdu fit-traffiku u li l-istudenti kienu se jingħataw in-nofsija illi tilfu.